ħames partiti biss il-bot mitmim l-ewwel fażi tal-Kampjonat Premier. L-eċitament ikompli jikber sabiex inkunu nafu min se jilgħab Championship u Relegation Pool. Fil-verità diġà għandna indikazzjoni. Iżda tbaqa' żewġ postijiet li għadhom irid jintlgħu biex inkunu nafu min se jilgħab mal-ewwel sitta. S'issa rajna kampjonat interessanti bi plejers li jispikkaw. U oħrajn li ddiżappuntaw bil-kbir. Illum klassifika tal-aqwa ħames plejers s'issa f'dan il-kampjonat. S'intendi klassifika suġġettiva. Ara tlaqna. Fil-ħames posta din il-klassifika, plejer ta' Valletta. Din is-sena qed narawh jilbes il-faxxa ta' Captain, Ryan Fenech. Ryan qed ikollu staġun vera tajjeb ma' Valletta. U x'aktarx qed narawh jilgħab l-aħjar futbol minn kemm ilu l-issieħeb lil dan il-klabb mingħand ħamru Spartans lura lejn Jannar tal-2011. Għandonnu r-responsabilità ta' Captain imma turatu iktar. Bla dubju Ryan huwa plejer tekniku u kapaċi. It-tama ta' ħafna parti tajjeb il-tim hija fih. U jekk flimkien ma' plejers bħal Dani Rocha dos Santos, Abdel Karim Nafti, Rodrik Briffa, Aziz Kornjang u oħrajn ikomplu jtejbu l-prestazzjoni tagħhom, Valletta għandhom ikomplu jisfidaw għar-reb tal-kampjonat. Iżda biex jagħmlu dan, il-Beltin iridu jirbħu il-konfronti hekk kien sejħa faċli. Waqt li jgħelbu l-isfida diffiċli ta' Champions League kara. Il-gowl li skurja f'Novembru li għadda bil-flok tal-Tim Nazzjonali Malti kontra Gżejjer Ferrow kompla jolli l-moral ta' Ryan Fenech. Għalhekk nistennew aktar minn Ryan Fenech fit-tieni parti tal-istaġun. Fir-raba post, għal-darboħra plejer ieħor Malti. Għal-darboħra plejer ta' tim nazzjonali Malti u għal-darboħra kapten tal-tim tiegħu. Qed nirreferi għal Alex Muscat ta' Sliema Wanderers. Fil-futbol tal-lum ftit baqa' plejers bħal Alex u li sal-lum għamlu isem għalihom infushom u għadhom qatt ma bidlu klabb. Alex huwa bandiera slimiża li dejjem kellu lealtà assoluta lejn il-badge ta' Sliema. Dan l-istaġun qed jesprimi l-lob tajjeb u l-coach Taljan Alfonso Greco qed jibbaża ħafna mill-iskemi tat-tiġi tiegħu fuq plejers ta' kwalità bħal Alex. L-esperjenza ta' Alex miksuba l-aktar mill-partiċipazzjoni fit-tim nazzjonali Malti hija ta' aspirazzjoni għal plejers oħra żgħażagħ fit-tim ta' Sliema. Ironikament, għalkemm għad għandu 29 sena, Alex huwa wieħed mill-plejers veterani ta' dan it-tim. Sal-lum rajna żewġ tuxuh minn Sliema. Kellhom prestazzjonijiet tajba ħafna, b'riżultati li jagħmlu kuraġġ. Kif ukoll wirjiet deludenti li telfu mhux ftit mill-forma tajba li kien qabad dan il-klabb aktar kmieni fil-kampjonat. Minkejja dan, Sliema u Alex Muscat għandhom il-kwalitajiet kollha meħtieġa. Sabiex dan l-istaġun itemmu b'unur fidhom. U jekk mhux il-kampjonat jista' jkun l-FA Trophy. L-aħħar unur ewlieni ta' Sliema u Muscat imur lura l-2009. Meta dakinhar, taħt il-presidenza ta' Stephen Abela kienu rebħu l-FA Trophy. Dnub li klabb bħal Sliema b'storja tant sabiħa fil-futbol lokali, idhom daqshekk biex jerġa' jirbaħ unur. Surperi, ħunota! Wasalna fit-tielet post, u biex jiraq li f'din il-klassifika nsibu plejer ta' Champions u leaders attwali bil-kirkara. Jekk hemm plejer li vera jimmeritaħ li jkun parti minn din il-klassifika, allura dan huwa l-Brażiljan Jonathan Benitez de Conceição. Jonathan, kif inhu magħruf ma' kulħadd, qed ikollu staġun mill-aqwa u nażar dan ngħid li qed ikun ferm aħjar mill-istaġun li għadda. Plejer ta' talent li b'ħeffa u b'teknika tiegħu qed iferraħ mhux ftit lil partitarji Kalkariżi. U dawn sintendi qed jittamaw li jibqa' sejerek sal-aħħar tal-istaġun, bit-tama li jerġi jirfu l-kampjonat. Toqgħod tgħidux. Sal-lum għadni ma nistax nifhem kif il-coach ta' Valletta Mark Miller ma kienx żammu miegħu. Tgħid illum jiddispjaċih? U kif ukoll? Fil-verità bil-kirkara ħasbu li dan l-istaġun kien se jkun Frank Demil li jispikka. Iżda wara li Jonathan wasal tard, dan sploda. Sa' qabel il-miniet, dan kien diġà skurja 9 goals fil-kampjonat. Qatt għandu 24 sena. U għalhekk nistennew li l-aħjar ta' dan il-plejer qatt irridu nkomplu narawh. Bir-raġun illi l-partitarji ta' bil-Kirkara jaspiraw li Jonathan jibqa' membru integrali tat-tim tagħhom u sintendi jibqa' jiskurja l-gowl żgħux. F'din il-klassifika se jkollna żewġ difensuri. L-ewwel wieħed kien Alex Muscat. U t-tieni wieħed se jkun Clayton Faella ta' Hibernians. F'din il-klassifika, Clayton jintgħażel bħala t-tieni l-aħjar plejer s'issa fil-Kampjonat Premier. Clayton ilu jkollu prestazzjonijiet tajba ma' Hibernians, iżda mhux biss. Dan l-istaġun diġà skorja ġmiel ta' gowl ma' Malta kontra Danimarka.
Maħaj bejnins narawħilab kem fil-difiza, kif ukoll fl-attak, kif ukoll jiskorja goals importanti daqs l-aqwa attakkant. Klejtin huwa plejer komplut, b'talent li ftit għandhom bħal tiegħu. L-ambjent fraħan ġdid huwa l-aktar ideali għalih, tant li maħaj bejnins rajna l-aħjar tiegħu. Meta kien mar maslima, Klejtin kien iddiżappunta bil-kbir. U malajri ritorna, tistenna li plejer bħal fajilla ikun rebaħ aktar kampjonati, iżda fil-verità, rebaħ biss wieħed u maħaj bejnins. Għalhekk qed jittama li dan l-istaġun jirbaħ it-tieni wieħed biex ikompli jżid mal-kollezzjoni ta' onuri mirbuħa u taħt coaches differenti. Sa qabel il-miliet kien skurja 8 goals u sal-aħħar tal-istaġun kemm se jkun skurja? Nistennew u naraw. L-aqwa plejers issa fil-kampjonat u skont il-ferma tagħna hu Igor Coronado ta' Floriana, żewġ Brażiljani u żewġ plejers offensivi f'din il-klassifika. Potenzjalment seta' kien hemm aktar Brażiljani f'din il-klassifika, iżda aħna żilna tnejn. Coronado jinsab fuq il-wish list ta' ħafna coaches u sal-lum kien biss jindos li kellu xorti li japprezza t-talenti tiegħu daqshekk mill-qrib, forsi minn dan ix-xahar jaf ikun hemm coach ieħor li jkollu l-issa xorti. Lele, mhux għax jitneħħa jew jitkeċċa dos. Iżda xi ċaqlaq Coronado. Il-ħolma ta' Coronado li jmur jilgħab barra minn Malta. U għalkemm sellum Florian għamlu minn kollox sabiex iżommuh magħhom. Il-pressjoni fuq il-Greens qed tiżdied mhux ftit. Coronado wasal f'Malta f'nofs l-istaġun li għadda u sal-lum kien stilla b'gowls importanti li qed ipoġġu lil Floriana b'ċans tajjeb li jistgħu jilagħbu fiċ-Championship Pool. Minkejja li bdew b'naqis ta' 6 punti fil-kampjonat. Sal-aħħar ta' Diċembru skurja 10 goals. U dan għad għandu kontratt ta' amateur status. Għad għandu 21 sena u l-ħebfa tiegħu tagħmlu plejer versatili u fost l-aqwa jekk mhux l-aqwa li għandna fil-mument. Fuq kollox, plejer eżemplari u professjonali li baqa' jilgħab għall-altezza minkejja żminijiet diffiċli li għaddej minnu l-klabb tiegħu. Dan hu dak li jagħmel lill-Igor l-aqwa sal-lum. B'status amatorjali iżda bi-prestazzjonijiet mġieba fil-pitch u barra l-pitch daqs l-aqwa plejer professjonali. Klassifika oħra l-ġimgħa d-dieħla. Ibqgħu segwuna fuq replay.